Il-ħanut, biex jibbdejtu tippreparaw dal-għodu? Fil-5 ta' filgħodu, fil-5 bdejna waħlu il-bnadar fuq barra. Il-posters kienu għaw ilhom ġat l-ettim. Kemm tistenna li jkollok nies? Mimlin illum. Għax kulħadd ċempel mimlin, mill-ofsinhar lem mimlin. Kulħadd ġew biex jara l-funeral, jieħu dik il-kafe u naqra kejk, u naqra pastizzi u sandwiches. Il-temp permetta wkoll għal-barraw. Rikordi naħseb in-nies ħajjeħdu ħax. Il-posters ġażluhom x'in il-lestu. Kulħadd ried min irid dak, min irid dak, min irid dak. Jiġifieri ġa għax il-posters kollha li hawn kollha kważi iriduhom, mhux kważi ma baqa' xejn. Kif tiddeskrivi r-Reġina? Naħseb li r-Reġina tiddeskriviha qisha kif taqbad tajt. Naħseb qas tkun hawn bħala għax minn eta żgħira tgħaddejjem servizz il-poplu, dejjem ħarset il-qoddim, naħseb jien dejjem qas qatt ma wafqat għax din ma ninsewx din il-ħanimun tagħha meta ġiet Malta. Ġiet għall-ħanimun. Missiera ċempilla biex jibgħatha Summit l-Afrika fil-ħanimun tagħha. ċemplula għalula l-missiera miet, ġiet mill-Afrika u dak qed Reġina ta' żgħira. Jiġifieri din mhux faċli ir-rwol li kellha. Naħseb qisu ħadd ma jista' jilħaq ir-rwol li għamlet ir-Reġina tant servizz bħal dak ta' 70 sena jew kemm. U kif tiddeskrivi il-metet ta' 96 ġifiri speċi konna din nistennew għamil finali għal? Mhux hekk, mhux hekk. Ma kif tħossa, kif tiddeskrivi għat-telfa tagħha? Ta' diqa kbira u din kważi kulħadd twieled magħha, kulħadd jaf lilha biss bħala Reġina. Il-ġenerazzjoni tagħna. U x'taħseb dwar il-Prinċ Sarre Karlu? Taħseb li kun jista' jimla żarbun tagħha? La, das kemm ħadd ma mela żarbun ta' Papa Giovanni Paolo. Nittama nimxi fuq il-passi tommu. Jiena pereżempju, issa minħadd jien xtaqt li jkun William, għax issa dan billi tara fit-tron dan għajdu. U dan x'ħajamel ta' 74 sena. Issa dil-mentalità ħatibqa' mad-dinja kollha. Kemm il-Papa ejdu nsibu li xjaħ wieħed. Dan l-istess, forsi William kellu dik l-enerġija u għandu dik l-esperjenza u hemm ċans li jkompli jaqgħad.